Mal-50,000 persuna mistennija jattendu għall-akbar avveniment tal-aħħar tas-sena f'pajjiżna li ġie organizzat fil-Pjazza San George fil-Belt u jista' jitgawda b'xejn mill-pubbliku ġenerali. It-tnejn il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici, akkumpanjat miċ-Chairman tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta Jason Mikallef u s-Sindku tal-Lokal Olaf McKay żaru l-aħħar tħejjijiet għal dawn iċ-ċelebrazzjonijiet tal-lejliet l-ewwel tas-sena. Dr. Bonnici qal kif dan l-avveniment se jkompli jsaħħaħ isem Malta fuq skala internazzjonali bħala ċentru ta' arti u kultura. Dak se nisebixxu hawnhekk se jiġi konsmat mit-turisti li għandna f'pajjiżna bħalissa u anke ħafna barranin li jiġu f'pajjiżna. U dan huwa kollu frott pożittiv ħafna. Ukoll hija opportunità biex it-talent Malti jeżebixxi dak li kapaċi joffri quddiem udjenza kbira ħafna li se tkun qed tiġi trasmessa, ix-show se jiġi trasmess fuq il-televiżjoni u il-portals soċjali. U allura dan huwa kollu affarijiet dan ma kollu aħbarijiet sbieħ għas-settur kulturali u jiena gbur immens bil-ħidma li tinwettqu flimkien. Iċ-Chairman tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta sostna li jinsab onorat li għal darb'oħra se jkun qed jittella l-akbar avveniment lokali bl-aħlas fil-qalba tal-kapitali. U appella lil pubbliku biex lejliet l-ewwel tas-sena iżur il-kapitali tagħna u jattendi għal dan l-avveniment, preferibilment billi jagħmel użu mit-trasport pubbliku li se jkun aġġustat apposta u se jservi ħin itwal filwaqt li tiżdied ukoll il-frekwenza. Jirrispetta lil kulħadd hawn spettaklu enormi sew fi Pjazza San George kif ukoll wirja enormi tal-Ob tan-nar fil-Port il-Kbir u naturalment wieħed jawgura ħafna li kollox imur sew, jiena konvint li minna ħata nistgħu jserħu rashom li min se jkun hawn se tkun esperjenza unika. Dan huwa l-akbar avveniment tas-sena lokalment u fil-Belt Valletta. Jaħsbu kmieni, ġifieri meta ngħid jaħsbu kmieni wara nofsinhar ħabta ta' 3 it-trasport pubbliku se jkun wieħed żvelt ħafna, se jkun qed jirdoppja minn ħafna postijiet f'Malta f'lokalitajiet differenti. Naturalment ukoll se jibqa' dej sa kmieni l-għada filgħodu, ġifieri sa ħabta tas-satejn u nofs. Hemm ukoll mezzi alternattivi tat-trasport mod speċjali min-naħa ta' taslima għal Marsa Mxett li wkoll bil-Ferry Connections li wkoll se jkun qed idum ħafna matul il-lejl u l-istess mill-Kottonera għall-Belt Valletta. Fiċ-ċelebrazzjonijiet tal-lejlet l-ewwel tas-sena se jieħdu Semira Loskod, Red Electric, Sean Farrugia u Kevin Paul waqt li l-qofol jintlaħaq permezz tal-artista famuża internazzjonali Cascada. Ma' tokki ta' nofs il-lejl se jkun hemm wirja kbira tal-lob tan-nar tal-ajru fil-Port il-Kbir flimkien ma' mużika mingħata ta' DJs biex jingħata bidu kif jixraq lill-2025. Għal iżjed tarif wieħed għandu jżur is-sit vca.gov.mt jew il-paġna ta' Facebook tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta. Sa dan it-tant is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli żaret lil ħaddiema li bħalissa wkoll jinsabu għaddejjin bl-aħħar preparamenti għall-avveniment tas-sena l-ġdida fil-Kottonera propju bejn Bormla u l-Birgu. Flimkien magħha kien hemm iċ-Chairman tal-Fondazzjoni Kottonera Joe Mizzi. Hawn ingħad li dan l-avveniment qed ikompli jolli l-kwalità ta' divertiment li saret toffri llum il-ġurnata l-Kottonera u rringrazzjat lil ħaddiema kollha li qed jaħdmu biex jagħtu spettaklu mill-aqwa u lil dawk kollha li se jażlu li jilqgħu is-sena l-ġdida fil-post. Min-naħa tiegħu Joe Mizzi fakkar li dan l-avveniment ukoll se jkun bla ħlas għall-familja kollha.